Mhux kulħadd jista' jgħid li għandu korrispondenza mal-familja rjali Ingliża, però Teresa uħuta Jimmy u Doris stidnuna u rewna ittri li ommhom Rosina irċivit mingħand il-Lady in Waiting ta' Elisabetta, l-ewwel prinċipessa, u mbagħad Reġina aktar minn 60 sena ilu. Kollox beda meta Rosina batet rigal xogħol tal-bizzilla lil dak iż-żmien Prinċipessa Elisabetta fl-okkażjoni tat-tiġ tagħha fl-1947. Felu l-ewwel sena ta' Charles illum prinċep, Rosina batet pramset u fl-okkażjoni tal-inkurunazzjoni intbatet ittra ta' awgurju. Teresa sostni li l-Ingliżi kienu maħbubin ħafna u kemm omma kif ukoll missiera Giuseppi kellhom rabta partikolari. Imma kienu nies msiken li l-ħajja tagħhom kienet jibsa, 12 tfal, minnu ġej u minnu sejjer, ix-xogħol tal-forn, gwerra. Imma xorta b'dana kollu r-Reġina kienet dejjem kienu r-Reġina jħobbuha ħafna. Waralla biex ngħidlek ir-Reġina. Teresa tgħidilna li dan is-sentiment pożittiv lejn l-Ingliżi kien komuni fost il-Maltin. Kien hemm sejjin, min iħobb l-Alla u r-Reġina jgħix ħajja fina. Din l-imħabba l-familja rjali waslet lil Rosina biex tikteb l-Ingilterra. Dawk l-affarijiet kienu okkażjonijiet li ommi kienet ħanikteb it-tramalaj r-Reġina u tikteb u kienet taf tikteb u taqra. Teresa qaltilna li risposta mingħand Reġina kienet xi ħaġa li ġibdet l-attenzjoni tan-nies tal-lokal. Anka n-nies li kienu jiġu hekk il-forn u hekk Rosina, rċifit mont ir-Reġina u n-nies biċċa minnhom kienu rċifit, imma imbagħad kien tisponi l-ittri. Wara dawn it-tliet ittri minħabba impenji familjari fosthom bidla minn dara l-oħra u bit-tfal jikbru jfittxu xogħol dan il-kuntatt waqaf. Fl-okkażjoni taċ-ċogem aktar tard din is-sena u bil-preżenza tar-Reġina u membri oħra tal-familja rjali f'pajjiżna, Teresa uħuta jitħajru jinżlu jaraw il-festeġġamenti illi se jkun hemm. Bla dubju kieku għadha fostna Rosina li tant kellha l-qalba lir-Reġina li kienet batitilha rigal u ittri kienet tkun trid tmur. Mur ġiba li kieku għadha ħajja tgħidlek, le jiena mmur ħieta, ħuduni.